Meta kien qed jindirizza l-Assembleja Politika tal-Partit Popolari Ewropew li qed titlaqa' Malta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jissejjaħ biex ikun parti mill-ġlieda favur is-saltna tad-dritt. Huwa qal li fl-istess ħin tal-Assembleja il-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika kien qed jiddiskuti r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards dwar il-konsulenza lil Mart il-Ministru Clayton Bartolo. Dr. Grech qal li dan il-każ juri f'liema stat tinsab is-saltna tad-dritt f'Malta u qal li l-partit li jmexxi protesta biex juri li ma aċċettax il-ksur ta' etika mwettqa mill-Ministri Clint Camilleri u Clayton Bartolo. Il-kap nazzjonalista qal li għal snin il-Partit Nazzjonalista kien fuq quddiem net favur id-demokrazija u s-saltna tad-dritt u wieħed li l-Partit Nazzjonalista hekk se jibqa' jagħmel anke fuq livell Ewropew. Dr. Grech qal li llum madwar l-Ewropa bosta familji qed jiffaċċjaw inċertezza, staġnar u inflazzjoni, qed jiffaċċjaw l-effetti tal-bidla fil-klima u semma kif ħafna Maltin qed jibżgħu li żieda fit-temperaturi tista' tfisser li jkollhom jirrilokaw. Appella għal tranzizzjoni ħadra li ma tħalli lil ħadd lura u kompla jgħid li Malta qed iġġor pis proporzjonat fuq l-immigrazzjoni. Appella biex kull membru stat iġġor biċċa mill-pis. Bla dubju, din il-Political Assembly se twassal mhux biss biex anki nitkellmu u niddiskutu numru ta' materji fosthom l-immigrazzjoni, kwistjonijiet fil-Mediterran, il-Van Nofsani, l-Ukrajina, fost oħrajn, imma wkoll il-possibilitajiet u l-interessi f'dak li rigwarda fil-Mediterran anka il-parti ekonomika. Il-kap tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber qal li bħal f'pajjiżi oħrajn fejn hemm is-soċjalisti fil-gvern f'Malta hemm bżonn ta' bidla fit-tmexxija tal-pajjiż. Is-Sur Weber faħħar lil Bernard Grech għas-suċċess tiegħu meta kiseb 3 siġġijiet fil-Parlament Ewropew għall-Partit Nazzjonalista. Dwar l-Istati Uniti huwa qal li t-tmexxija ta' Donald Trump tqajjem ħafna mistoqsijiet u esprima t-tama li l-Presidenza ta' Trump tieħu nota ta' dak li qed jiġri f'dan il-konflitt ġeopolitiku. Tkellem ukoll l-ex-Prim Ministru Ukren Petro Poroshenko li faħħar ir-riżoluzzjoni ta' emerġenza li se titressaq waqt l-Assembleja. Kienet ukoll osservata minuta ta' silenzju hekk kif għaddew 1000 jum minn meta bdiet il-gwerra fl-Ukrajna.